E viva Gesù, Maria e San Paolo, nostro protettore. Piano da eseguirsi. Quando di qua, per mezzo dei concertati segnali, avremo la sicurezza che nei magazzini, presso le rocce del Lazzaretto, vi saranno le 200 o 300 persone indicate dal Signore. Personaġġ fl-istorja ta' pajjiżna li mingħajr dubju wieħed mill-aktar magħrufa huwa Dum Michiel Scerri. Illum tiegħu sa nittrattaw diversi jittri, flimkien ma' jittri oħrajn li nsibu fil-Biblioteka Nazzjonali. Dawn joħduna għal żmien l-imblokk tal-Franċiżi u ftit qabel il-Gvern tal-Maltin. Ma x'wassal biex il-Maltin jirvellaw kontra l-forzi ta' Napoleon u jimblukkawhom fil-bliet. Dopo di essere stati oppressi dalle minacce colle prepotenze, dopo l'arrivo della Mortengana Franċeże. Iżda qabel ma naraw x'kiteb Dum Michiel fl-ittra tiegħu datata 21 ta' Diċembru 1798. Naraw kif kienet is-sitwazzjoni fil-Gżejjer Maltin. F'Jannar tal-1799, il-qagħda bejn il-Franċiżi u r-raħala Maltin fuq ix-xaqliba l-oħra tal-port ta' Marsamxett kienet din. Il-Franċiżi kienu jokkupaw il-forti Tinje u Manuel minn barra l-Belt u l-Florjana. Ir-raħala kienu qed jassu kontrihom min-naħa tal-inħawi ta' Qari l-Lembi f'Taslima sa tal-Qroq. Fuq il-blat ta' Taġbiex ma kontx tara wisq Maltin, għax din kienet wisq qrib il-forti Manuel u l-kanuni tal-Florjana. L-orja ta' Gwardamanġa kienet fidejn il-Maltin. Ftit il-bot mill-Knisja tad-Duluri, il-Maltin kienu tellaw ħajt biex jalqu t-triq. U bekk, il-Franċiżi ma jkunux jistgħu jersqu lejhom minn naħa ta' Bib il-Bombi jew minn taħt is-swar tal-Florjana. Mill-Gwardamanġa l-Maltin kienu mifruxin minn wara l-ħajt tal-Eliqi sa triq San Giuseppe, il-batterija tas-Samra, il-menqa tal-Marsa u l-olja tal-Ġiswit. Ma x'kien li wassal lil Maltin biex jirribellaw kontra l-ħakima Franċiżi ftit wara li ġew Malta. Imma aktar minn hekk, x'wassal lil Dum Michiel Scerri, Guglielmo Lorenzi u l-kapijiet l-oħra tal-Maltin biex jiktbu dak li kitbu, f'dak li llum jissarraf bħala deb il-karta. Lajt saqajja ndur, kieku xi ħadd tikim urluq ma' mġidma. And chance. Jella stess to, jien anke salem din imirt imma kullu għaxejn, ħadd ma jagħti kosek. Tu għal-wiċċim. Ura kif spiċċajna wkoll to. Jien nufqas nuf kif sa nitema u l-tfoltona jien. Kullu torta daw il-Franċiżi to. Li mindu qatlu l-kummerċ tal-qotun qatluna bil-ġoħlena. U minkejja li hemm dak l-imblokk li ilu 3 xhur sħuħ to. 3 xhur sħuħ. Menex kif se nħilsu minnim. ħaqdakhom pexli li ħallejhom jitlu r-raħjexxa. Nisħtu l-dok jien, nisħtu.
Għandek tajt, seħħa ħadunna naqra flus li kellna, issa jridu jaqtluna bil-ġewħu kell. Tajt x'nistgħu nagħmlu għajt. Aħseb naqra f'xi ħoġa ċas mhux qisik ċabsa. ċabsu ngħidlek jan lejl il-kappellun qollej. Li semgħu xi ħadd li ħareġ minn ġol belt l-Italjan Lorenzi u sħobu qed jiftehmu jqawwu l-qalb il-Maltin biex jifqulu l-don ta' Napolju. Imma lejli qaluli li l-Franċiżi qegħdin jaħsbu biex iżejdu s-soldoti tagħhom biex joħorġu mill-belt u aħna l-lama għamilna. Mhux nistgħu nagħmlu tajta. Tax ma tindies naqra mal-mexxej tal-Maltejn. Tu għandu ħila jsiblek xi ħoġa, hekk xi assies u taqla naqra buqxiex. Tajt. Issa nora jien. Issa mmur daqsxejn għand il-kappellon biex inkellmu d-dur tiegħu. Forsi naħsillu xi ħasla u nidħullu bil-mod il-mod. Forsi jkellem il-vitol jew lill-isqof dawk jgħinuna żgur. Amma l-ewwel mur naħħa dik il-ħmex ta' daqna l-għandek, tidher sew u ngħadejf u naqra fuq tiegħek. Ħalli nora kif sa nimla dik il-burma x'daqt insejru qisna għadma u ġilda bil-ġewħ. Ejja, ħeddem naqra dik ir-ros l-għandek u mirraqda l-triqiet. Il-Maltin tas-sow kienu qed ibatu l-ġuħ u l-faqar. Imma l-imblokk kienet jaffettwa wkoll il-Franċiżi aktar milli setgħu ħasbu r-raħħala. Kienet propju din is-sitwazzjoni mwera li ġeret lil Dun Mikiel Scerri jikteb dik littra datata 21 ta' Diċembru u l-oħrajn li kien kiteb qabilha. Wara li tant konna imdejqin bil-minaċċi, insolenzi u vessazzjonijiet minħabba l-wasla tat-Tartanja Franċiża li waslet hawn jumejn ilu. Issa ninsabu mħawdin minn xnijat koroħ ivvintati u mxerda minn dawk li huma mvażati bil-fanatiżmu Franċiż biex iwaqqgħu il-qawwa u l-kuraġġ tal-veru Maltin. Jam, senjor, qafam, faj sajjer. Inti taf min jien? Inti mhux dawn tal-bonġu ngħidilhom jien, inti xejdu lek ta' xi siżibgħu ka. Ta' Fremo, inti is-sur Fremo. Monsieur Fremo. Important inkompli sejjer issa? La jien għandi ordni li ma nħalli ħadd jgħaddi minn hawn. Imma għall-kurżità, nista' nsaqsik xi ħoġa. Inti kif qgħid barra mill-belt jekk inti żomma dawn tal-bonġu ngħidilhom jien ta' Napolju. Minsta naħseb jena spiegawlek l-affarijiet, irranġawlek u ħat li rid, Jimporta ma titkellimx hekk. Jien ġejt hawn għax naf li din il-battalja hi mitlufa. Għaliex? Naturalment ħadd lilkom ma qalilkom dwar il-flotta ta' Brest. U dan Brest minnu? Brest huwa l-ammiral tal-flotta Franċiża. Meta din teqret li ċfna navali Ingliżi li qegħdin jimblukkaw din il-gżira, Brest imur Cadiz, Cartagena, jew Barcellona, minn fejn jixbor nies, munizzjon u bastimenti ta' trasport. Imbagħad il-flotta Franċiża tiġi hawn u twaqqaf gvern Franċiż. Waqt li taqret ir-reżistenza kollha li hemm il-kampanja bl-armi u bin-nar. Allura mhux aħjar tlebbet lura lejn il-belt. Jiena ġejt hawn biex inwissikom, biex nafżakom tiftħu daqsxejn għajnejkom. Intom Maltin bħali, ħuti intom. Ma nixtieqhomx tispiċċaw ħażin kif spiċċaw bosta minn ħutna, għax l-affarijiet sejrin għall-għar. U għajdilhom nisħabek u lill-kapijiet tagħkom. Jena mhux hekk smajta jena smajta bil-kontrarju. Jena smajt li dawn il-Franċiżi tħawdu, tfixklu u ma jafux jaqbdu jagħmlu. Jingħad li huma maqsumin f'ħafna partiti u qed joqtlu lil xulxin bl-armi li għandhom f'idejhom. It-tielet qed jgħidu li billi r-Repubblika Franċiża qed tagħmel ftehim ta' paċi ma' Napli u ser jagħtu lir-Romanija lin Napli fi bdil floks qallija, mu se jasal l-ebda proviżjon jew għajnuna oħra. B'mod li minħabba l-ġuħ ikonna malajr inċedu b'diżunur.
Ir-raba qed jgħidu li intom ser tiġu abbandunati mill-Ingliżi li ġa ġabru bil-forza bosta raħħala. Il-ħames qed jgħidu li xi Maltin li tkellmu ma tal-Kottonera saru jafu minn għandhom li fil-kampanja qed isir ftehim ħalli jċedu u li d-deputati kellhom jaslu l-bieraħ u fil-fatt kienu qed jistennewhom il-ħin kollu tal-bieraħ. Fl-aħħar nett, hawn mhux ftit nies li jinsabu ngannati, jew għax jemnu kull ma jisimgħu, jew għax imħawdin ħafna bil-qagħda preżenti. Flimkien ma l-ittra ta' Dum Mikiel, intbatet ukoll ittra ta' Guglielmo Lorenzi. L-turina wkoll l-istess twissijiet kontra l-bombardamenti bla sens li kienu qed isiru. L-Eccellenza Reverendissima. Rajt is-sinjal miftiem biex il-lejla nibat fil-post miftiem bad ikun meħtieġ li il-ħadd li ġej sitta tax-xahar int tibat lil xi ħadd fl-istess post biex tkunu tafu x'ġie miftiem. Lorenzo Guglielmo. Filippo. Iż-żelu tiegħi u l-esperjenza li għandi fi ħwejjeġ tal-gwerra ġaluni niktbilkom. Jiena naħseb li ikun wisq aħjar li tisparaw fuq u tibbombardjaw il-forti Manuel, Tinje u ir-Rikassoli fejn tistgħu tagħmlu wisq ħsara lil għadu u tieqfu milli tagħmlu ħsara lil imsejkna ħutna. Guglielmo Lorenzi. Is-sem ta' Guglielmo Lorenzi u ta' Dum Mikiel Sherry fil-ġlieda l-ħelsin tal-Gżejjer Maltin mill-madma tal-ħakma Franċiża joħroġ ċar f'dawn litri u oħrajn f'dan id-deb minqux fil-karta li għadu jagħmel parti mit-Teżor Nazzjonali. Guglielmo Lorenzi ġie fuċillat filgħodu nhar it-3 15 ta' Jannar 1799 f'Misraħ il-Palazz li l-Franċiżi kienu semmow Misraħ il-Libertà. Dum Mikiel Sherry miet jumejn wara, fi 17 ta' Jannar 1799. Meta sapruħu arrestat,
Huwa ma ċaħax li kien imdaħħal u kellu sem kbir fil-konfoffa. Iżda ma qal l-ebda kelma li bija seta' jinkixef xi ħadd.